Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista ilu jisħaq fuq il-proposta li l-żgħażagħ jingħataw id-dritt li jivvutaw ta' 16-il sena. Qal li l-żgħażagħ illum iridu inqas tpaċċpiċ u iktar azzjoni u għalhekk gvern ġdid se jagħti bħala l-ewwel pass id-dritt tal-vot liż-żgħażagħ fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli lokali. Il-Mexxej Laburista faħħar il-mod ta' kif tmexxew id-diskussjonijiet fil-Parlament taż-Żgħazagh fosthom dwar il-koabitazzjoni u l-IVF fejn id-diskussjoni kienet waħda progressiva. Matul il-laqgħa żgħażagħ tkellmu mal-Mexxej Laburista dwar ir-riċerka li wettqu u l-proposti li ppreżentaw. Tqajjem l-istat li jinsab fih ix-xandir pubbliku u r-riformi li hemm bżonn biex dan ikun iktar bilanċjat. Temi oħra diskussa kienu l-edukazzjoni, l-aċċessibilità u s-sostenibilità tal-ambjent. Intant waqt laqgħa mal-Malta Dockers Union Joseph Muscat iddikjara li gvern ġdid se jkun impenjat li jkompli bit-twettiq ta' riforma maqbula mal-ħaddiema tax-xatt biex jassigura l-postijiet tax-xogħol. Matul il-laqgħa kienet diskussa l-proposta tal-Kummissjoni Ewropea li jkun hemm liġi komuni għal portijiet kollha Ewropej. Il-President tal-Malta Dockers Union Joseph Saliba qal li l-Union filwaqt li tinsisti fuq taħriġ kontinwu għal ħaddiema ma tistax taċċetta liġi komuni li ma toċċa l-port ta' pajjiżna għaliex ikollha riperkussjonijiet serji fuq ix-xogħol tal-ħaddiema tax-xatt Maltin. Min-naħa tiegħu il-Mexxej Laburista qal li anke meta kien membru parlamentari Ewropew kien ikkampanja kontra attentat bħal dan għaliex liġi komuni tkun qed tippromuovi tip ta' jobs li jkunu inqas safe. Gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jkun impenjat li kampanja kontrija b'konvinzjoni u b'konsistenza. U f'laqgħa separata l-Mexxej Laburista Joseph Muscat iltaqa' mal-Wheels Malta Foundation fejn fost l-oħrajn ġie diskuss in-nuqqas ta' sigurtà fit-toroq b'mod partikolari għas-sewwieqa tal-muturi. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista huwa interessat li jisma' lix il-konġestjoni tat traffiku u l-infrastruttura huma kwistjonijiet li jixtieq jindirizza.